L-aħwa Adrian u Roberta Juice magħrufa bħala tal-Maksar, Jamie Vella u George De Giorgio magħruf bħala ċiniż tpoġġew taħt att ta' akkuża wara li l-qorti rat li tressqu biżżejjed provi fil-konfront tagħhom huma qed jaffaċċjaw akkużi b'rabta mad-delitti ta' Daphne Caruana Galizia u tal-avukat Carmel Kirkhope. Fl-istess seduta li fiha l-maġistrat ta' id-dekret tal-prima facie komplet tinstema' l-kumpilazzjoni tax-xhieda minn fom Vincent Muscat magħruf bħala l-Koħħu, il-qorti semet pass kif twettaq l-omiċidju tal-avukat Carmel Kirkhope lura fl-2015. Dan mill-mument li ġie ppjanat id-delitt madwar 6 ġimgħat qabel il-qtil għal-mument li ġew sparati 4 jew 5 tieri f'dar Carmel Kirkhope nhar 8 ta' Ottubru 2015. Vincent Muscat spjega li kienet qed issir pressjoni kbira fuqu u fuq George De Giorgio minn l-aħwa Adrian u Roberta Juice sabiex iwettqu id-delitt. Spjega kif dakinhar tad-delitt u George De Giorgio u Jamie Vella marru b'karozza żgħira misruqa. Muscat qal kif għal-bidu telgħu fis-sular ta' fuq fejn kien hemm tieqa li minnha setgħu jaraw li l-avukat ġej lejn il-garaxx. Spjega kif ftit tal-minuti qabel ġie niżlu bil-karozza fis-sular tal-pjan fejn kien hemm il-garaxx ta' Kirkhope u bil-karozza startjata baqgħu jistennew hemm. Muscat tenna li kif wasal Kirkhope u kien għodu fetaħ l-ewwel bieba tal-garaxx, George De Giorgio saq il-karozza tant li Jamie Vella li kien bil-qiegħda warah ġie madwar metru u nofs il-bogħod mill-vittma. Fl-awla hawnhekk tenna kif Vella ħareġ idu barra mit-tieqa u b'pistola kulur il-fidda spara minn 4 sa 5 tieri lejn l-avukat Kirkhope. Huwa komplejat id-dettalji dwar it-traġett lura lejn il-garaxx f'Santa Venera u kif il-pistola George De Giorgio ħbija fi spral fil-binja tal-garaxx sakemm din twadbet il-baħar imgewżra fl-akwati ta' Albert Town fil-Marsa. Vincent Muscat ċet ukoll dwar laqgħa li hu l-avukat li kellu dak iż-żmien u li ma jistax jissemma fuq ordni tal-qorti kellhom ma' Superintendent Keith Arnaud. Arnaud stess ukoll xehed dwar din il-laqgħa u spjega kif l-avukat qallu li Muscat xtaq ibiddel il-verżjoni tiegħu biex jgħid li kien gideb meta qal li Melvin Theuma kien involut fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Meta Arnaud qallu li dan ma kienx ser ikun possibbli, l-avukat talbu sabiex iħallih jagħmel dan jekk ma jridx li l-ħajja tal-avukat ta' Vincent Muscat u l-qraba tagħhom tkun fil-periklu. Madankollu Vincent Muscat irrifjuta li jbiddel il-verżjoni tiegħu. Il-qorti ddeċidiet ukoll dwar talba li saret biex l-akkużati u l-avukati tagħhom jitħallew jiltaqgħu kollettivament flimkien fil-ħabs. Hija spjegat kif biex persuna taħt arrest tkellem avukat m'hemm l-ebda bżonn ta' permess. Hija osservat li l-imputati u l-avukati tagħhom għandhom id-dritt li jħejju ruħhom bl-aqwa mod għall-każ, madankollu l-qorti astjeniet milli tiddeċidiji dwar din it-talba hekk kif din hija prerogattiva tad-direttur tal-faċilità korrettiva ta' Cordine u għalhekk ħallejtha f'idejh sabiex jiddeċidi hu.